L-ewwel qabel kollox, l-iktar ħaġa importanti jekk aħna qed nitkellmu fuq exercises ta' reżistenza fejn qed nużaw il-weights illi tant huma rakkomandati għal maġġoranza tan-nies fosthom għaliex Marika. Mela meta aħna ħanżidu l-muskulatura tagħna, dik li ħafna min-nies sejħula it-toning, il-muscle tone biex niftiehmu. Fil-verità hija qed inżidu l-muscles. Dak li ħajamel huwa illi apparti li ħajżid il-metabolizmu, jiġifieri kemm ġismi anka juża enerġija, kemm juża kaloriji, anka meta pereżempju qiegħed bil-qiegħda. Ġifieri jiena għax inkun investejt f'ċertu muscles matul is-snin jew xhur jew ġimgħat, dak qed jaħdem għalija in the background fejn anka dak il-metabolizmu qed jibqa' għaddej, anke jekk mhux qed niċċaqlaq. Mela dik żidniha. Kif nistgħu nimmaġinaw allura jekk żidna dik ħajkontribwixxi biex aħna ikollna management aħjar tal-peace. U tipikament kumpanjat anka ma' ċertu ikel li nażlu ċertu kwantitajiet għandu jgħin biex nitilfu x-xaħam. Ma dik diġà vantaġġ kbir. Vantaġġ ieħor huwa illi żewġ min-nies jistgħu jkunu anke identical twins mar. Illi waħda tagħmel l-exercise kif qed insemmu u l-oħra le. Jekk pereżempju jaqgħu bl-istess mod flimkien, min jagħmel l-exercise għandu ħafna inqas ċans li jweġġa' minn dak ix-xaħat li ma jitrenjax. Ġifieri fil-ħajja ta' kuljum dik tista' tagħmel differenza kbira b'dak il-mod ukoll. Qed issaħħaħ ukoll il-joints nimmaġina mhux għadam il-ġogi mhix hekk. U li għandek allura meta nikbru speċjalment iktar isir importanti dal-exercise. Ħafna anka professuri jgħidulek għall-osteoporosis, għall-artridi, għall-problemi ta' għadam ta' ġogi kemm importanti li nagħmlu exercises anka fuq l-art. Mela daħa jgħinna wkoll illi ħafna nies isemmulek għandi pereżempju id-dendil hemm min jgħidlu jew qed inħossni li minix toned. Mela anka il-forma, il-figura, anka fl-apparenza ħatkun tipikament għal ħafna nies isejħula isbaħ. Issa jien min jien biex ngħid x'inhu sabiħu le, imma ħafna nies jippreferu li jkunu toned iktar milli jkunu impaħ bħinhom dendli. Tajjeb. Mela, però l-iktar importanti mhuwiex illi jiena ngħid alright, mela darba smajt il-wieħed jgħid fuq it-television kemm huwa importanti l-weights ħammur naqbad 10 kilos. Għax l-iktar importanti speċjalment għall-bidu huwa kif nagħmel l-exercise mhux kemm inqandel. Ġifieri to prevent injuries importanti tkun taf kif tagħmel l-eżerċizzju u ma taqbodx taf tagħmel waħdek anke minn forsi ċertu clips li naraw bħalma tajt int tajjeb online. U ma nqandlux esaġerat għall-bidu. Eżatt, it-teknika l-forma hija ħafna iktar importanti minn kemm inqandel. Mela pereżempju qed nagħmel eżerċizzju sempliċi bidejja. Jekk jiena għandi weight il ħafna qed noqgħod nisfen u sejjerek, dak ma tantx qed jgħinni, jekk jiena nżomm il-forma tajba, ikun iktar effettiv milli jkun forma ħażina. Speċjalment għal minnu beginner, għax min ibagħad ikollu ċertu esperjenza jaffordja li forsi jiċċaqlaq xi naqal hemm mulaw. Xorta mhux xi rekomandat ta' barra minn hawn imma differenti. Min għadu bidu jieħu l-pass tiegħu għax imbagħad pass wara pass seħħe. Nistgħu bil-mod inkomplu nsigdu l-weights għal min jixtieq ikompli jżid it-toning. Imma il-priorità mhijiex li nitilqu niġru, il-priorità hija li nagħmlu pass pass biex naslu. U dejjem with a guidance. L-ideali dejjem ikun hemm qed jarana x'qed nagħmlu kif nagħmluhom u anke jduru magħna biex hawn qed nagħmluhom sew jtina l-motivazzjoni.